Gajja, kif inti? Il-fatt tisma' ħafna fuq it-talenti li vera infaħru ħafna talent barrani, però meta tara talent Ekku. talent żejr. Gajja tirbaħ il-kompetizzjoni li kellha fuq Showbiz hawnhekk Ticket to Sanremo Junior bdejna immorru naqra lura issa kellha kategorija A1, kategorija A2, kategorija A3. U mbagħad intażlu s-semifinalisti. Mis-semifinalisti kien hemm ukoll kif tajtek runners-up, tlet finali u Gajja tirbaħ biex tmur Sanremo. Fil-fatt Tiziana, qabel forsi anke nibdew nitkellmu ftit ma' Gajja, nixtieq nieħu opportunità biex ngħid grazzi l-One li ta' opportunità bħal din lill-artisti kollha, ovvjament kellna l-winner li kienet Gajja, grazzi wkoll lill-Maestro Polabela kif ukoll lill-Mr. Norman Hamilton talli ħanejtek waslu xi ħaġa fuq stage internazzjonali bħal dan. Issa daqshekk ħan nitkellmu, ħan nisimgħu. Le ma tiddejjaqx għax tilħaq taħseb. Kif inti Gajja? Kif qed tħossok irkuprajt naqra rqatt ftit? Irqatt u bdejt mur l-iskola ġġa, importanti. Ġifieri, kif kienet l-esperjenza? Kif meta inti mort Sanremo, aħna bdejna ngħidu ħammorru Sanremo, x'in wasalt hemm? L-ewwel impressjoni tiegħek hekk x'in mort, x'kienet, x'għadd? Għajt imberħax vera kien sabiħ, għamilna kważi xi 4 sigħat mill-airport għal Sanremo. Sightseeing ġifieri, għat duru. X'rajtek ma triq, rajt xi ħaġa? Le. Sejma kien hemm. Kif kien it-temp? Tajjeb, ma tħossħana għażbart. Sibtu fjuri Gajja. Sibtu fjuri għax Sanremo famus ħafna l-fjuri. Mela, minn hawnhekk taf se nagħmlu aħna ġejna naraw l-airport meta wasalt. Ħa naraw naqra hekk x'ġara meta mor naraw il-Gajja, l-wasla ta' Gajja l-airport Malta. U tasal Gajja! ċabxmuna nista' nagħmlu storbju, bravo! Hello, Joel. All right, Gillian. Welcome back, hello, Gillian. Proset kollha. Thank you. Kif tħossok? Ġejt lura, jidinnek ftit l-esperjenza, wasalt, il-rehearsals. Ħassejtni ferħana ħafna x'ħin, ma stennejtix, ġifieri kollha kienu bravi. It-tfal kien. Minti brava daqshom u aktar minnhom. U inti Maltija u għamiltna vera kburin, x'taħseb? Kif ħassejt x'inqalu ismek u smajt Gajja Kawki? X'ġara dak il-ħin? Għajt imbelħax vera ma stennejtix. U l-mami x'għamlet? U Gillian x'għamlu? Dejt nara, mhux kollox żlam dak il-ħin dejt nara. Mbagħad? Mbagħad tawni dik ta' Sanremo, mbagħad kantajt u tawni trofi. U x'għandek ħanarawa. Ħanżomlok. Thank you. Thank you very much. Wow, very nice. Hey, how nice, proset. Proset. Bil-mod. Fidejk. Proset, Gajja. Mela, Gajja, kif kont fuq dak il-palk? Lesta biex tkanta, x'kien l-ewwel ħsiebek li ġib f'moħħok qabel bdejt l-ewwel nota? Xi talba jekk tajt bambin? Nitlob ħafna. Dejt irrott islalet qabel ma tlaq. Aħna Gajja nafu li naqra jiena issa u hawnhekk żammejni u naqra aħna għamilna ftit entertainment ukoll sakemm dejna nistennewk. Aħna nistidnuk biex inti issa tiġi naqra fil-programm u showbiz, ħalli nitkellmu ftit, naraw naqra il-features u inti kif mort, u nkunu naqra iktar relax x'taħseb, nkunu nistgħu nitkellmu naqra ħjar. Tajjeb hekk. Ovvjament ħadd kantanna fil-programm terġa' tiġi tkanta ġifieri. Tritu ma tridx nagħżem ġedila. Issa nixtaq nieħu wkoll kumment anke ta' Gillian hekk.
Gillian, inti qiegħda magħha fir-rehearsals, rajta tila fuq il-palk, il-feelings tiegħek, l-esperjenza tiegħek. Ara, sakemm wasalna, Gaja kellha xedjul miegħi x'kellha tagħmel, sakemm smajna l-kompetizzjoni li kellna u kellna naħdmu u bdilna u rranġajna u Gaja ġili damet ma laqdet biex ħdimna ta' veru. Qed jgħid li ħass. Imma naħseb l-iktar ħaġa sabiħa hi illi ma Gaja stajt ngħidilha xirrid minn għandha, tifhimni, torqod imur inqajjimha fil-għodu, anke tieħu breakfast kienet tobrini x'ħatieħu. U l-finali, meta ngħidlek Gaja kienet eċċellenti, jien dak il-ħin ħadd Malta vera għandha tkun provdi t-tifla. Proset. Vera tifla brava. Proset. Brava. Ħafna noħbajjiet. Aħna minn hawnhekk ħanif għandek naqra ħbieb hemmhekk għandhom ħafna affarijiet għalik. U proset, Gaja, aħna nerġgħu naraw Inżommu il-bandira Maltija Gaja Kawki ta' salawek, proset Gaja, welcome back! Well done. You want me to come over, I got an excuse. Might be holding your hand, but I'm holding it loose. Go to talk, then we choke, it's like our necks in the noose. Avoid the obvious, we should be facing the truth. Start to Gaja, Memorji. L-ewwel għalti mhux Gaja. Gaja. Għaddit komment il-vocal coach tiegħek, għalet mhux brava, eċċellenti. Jiena naqbel maħħa. Inselmu minn hawnhekk il-ġilien ukoll. Jiena naqbel maħħa jien l-ewwel darba li smajt li l-Gaja kien proprju hawnhekk. Nibqa' nsostni u ngħid li l-kompetizzjoni hawn Malta kienet tajba ħafna. Kif qalet Gaja kien hemm 13 u mbagħad il-kantant ieħor u Gaja ġiet l-ewwel fis-sens meta marret hemmhekk. Taf xolqot nifija. Taf xolqot nifija, di tifla. Li anke meta tkellimha ma tgħidlekx, pereżempju għattilha kemm int brava, qed li ma kien hemm ħafna tfal iktar bravi u dik hija xi ħaġa sabiħa li kull artist alla volja ta' din ta' żgħira li iżommu saqajhom mal-art għax naħseb dak huwa s-sigriet ta' fejn jibqgħu tilgħin l-iskala ta' suċċess. Kif ngħidu aħna brava kemm inti brava qatt ma taf biżżejjed dejjem irid ikun hemm naqra iktar studju, dejjem irid ikun hemm xi ħaġa li aħna nibqgħu nżommu nitalmu minnha vera. Mir-rehearsal tiegħek hemmhekk Gaja, l-esperjenza ta' rehearsals f'Sanremo. Għall-ewwel ħassejt neċitata ħafna x'ma kontx naf se nagħmel. Sewwa. U mbagħad bdejt l-orkestra kienet tajba ħafna. Sewwa. Jgħidulek titla' fuq l-istage u min għażilha l-libsa ta' dakinhar. Il-mami. Proset il-mami. Happy Mother's Day, ġewwen ukoll ejja bdejna Gaja. Tal-inna l-programm fil-fatt nkomplu biex ngħidu grazzi wkoll.